Issa jnut li tibatilna l-kondoljanzi, tqarrabna l-lajnuna biex missier jmut b'dinjità imma l-awtoritajiet dawn huma biss numri. Hekk idbet Corinne Camilleri, bint wieħed mill-vittmi tal-coronavirus f'pajjiżna, u Manet News ispjegat l-ġieħ li għaddew minnu hiju l-familja tagħha hekk kif kemm hi kif ukoll omma instabu pożittivi mal-missier fil-waqt li ħuta oħrajn baqgħu fi kwarantina. Corinne spjegat li wara li riżulta pożittiv missiera Charles Camilleri ta' 82 sena ittieħed l-isptar Mater Dei iżda minn hemm ma kien ikollhom l-ebda aġġornament ħlief li kien stabbli. Fil-fatt wara ftit jiem qalulhom li saħħtu sejra l-aħjar u jista' jintbagħat id-dar, iżda hi oġġezzjonat għax ħasset li kellu bżonn aktar osservazzjoni. Kien għalhekk li hu ġie trasferit lejn l-isptar St. Thomas. Corinne komplet tispjega li saħħet missiera qalbet allar f'Salt u għalhekk kellu jerġa' jittieħed b'mod urġenti l-isptar Mater Dei. Madankollu qatt ma ddaħħal fit-taqsima tal-kura intensiva aktar għax din it-taqsima kienet mimlija daqs bajda. F'dan l-istadju spjegat li pruvaw jagħmlu kuntatt mad-Deputat Prim Ministru, Ministru tas-Saħħa Chris Fern, iżda qalilhom biss li għadna ma nafux biżżejjed dwar il-virus. Il-biċċa tax-xogħol tant ma jafux kif qalilna Fern stess għax aħna kuntattjajnieh. Oħti, għalila ma nafux biżżejjed fuq il-virus. Umbat la darba missiera miet, Fern batila messaġġ bil-kondoljanzi. Nipprova nċempel il-Fern, iddubbajt il-mobile number tiegħu dirett, xejn jaqtal il-linja, nibatlu messaġġ, please urgent, please call me, please urgent, please call me. U xejn. Il-papa mbagħad miet ġifieri waħdu fid-9 u kwarta bil-lejl. Flaxxa u kwart indenja juhu jibat li Fern. Għalli x'għandek bżonn Corinne? Għatlu issa qed tikkuntattjani għalli kondoljanzi, għatlu ma ġietx il-kondoljanzi tiegħek. Tija wara ġifieri bat li jew imbonniċi wkoll kondoljanzi, għatlu ma ġietx il-kondoljanzi tagħkom issa biex jgħidu jaħassra u jaħassra, imbagħad ma lajjiġu. Manet News Corinne esprimet l-ġieħ tagħha u tal-qraba tagħha għal mod kif ġew stmati. Dan meta jidħal li toħroġ minn dara biex tieħu lil-ulieda għall-swab test minkejja li hi kienet diġà riżultat pożittiv iżda ma ħallewix tagħmel kuntatt ma' missiera fl-aħħar ħinijiet ta' ħajtu.